Il-ħamis filgħodu One News irċieva informazzjoni li tifel ta' 11-il sena li għandu l-kondizzjoni tal-awtiżmu ma setax jinstaf fl-iskola tiegħu fejn kienu bdew tfittxijiet għalih. Iktar tard irċivejna informazzjoni li t-tiftix tkompla barra l-iskola fejn kienu qegħdin jiffukaw lejn wiet l-Isperanza. Iżda meta morna fuq il-post ma sibna xejn. Ma li ċaqlaqna lejn wiet il-għasel iżda innotajna xi ħadd miexi fil-qiegħ tal-wiet kif juru dawn il-filmati. Ftit sekondu wara fuq il-post jaslu u t-tiju tal-tfajjel li konfermaw dak il-ħin ma' One News li dik il-persuna li kon qegħdin naraw kienet tfajjel li kienu qegħdin ifittxu. Bħalissa dejjen tfittxijiet għal persuna ta' 11 sena, tifel ta' 11 sena, illi jidher li qed fiż-żona qrib tal-kappella li tistgħu taraw fil-font ta' dan il-wiet nistgħu naraw żewġ membri ta' Protezzjoni Ċivili li qegħdin jagħmlu t-tfittxijiet għal dan it-tifel. Wara kuntatt li One News għamel mal-Pulizija, fuq il-post waslu l-Protezzjoni Ċivili li niżlu mal-ewwel fil-wiet biex ġibu t-tifel. Ftit ħin wara tfajjel instab qrib ħafna tal-kappella ta' San Pawl Eremita. Fil-ħin ta' sejba One News kien mazziju ta' tfajjel. Minni għandi roda fuqi, minni roda l-għandi, da jobbib ma bib miejjen. Bib ma bib miejjen, għodda, u konna għan iġennu jenu il-mara tiġi uħt missieru ġivir. Għan iġennen, minni ma qasna fċaħna namlu. It-tifel instaf f'kundizzjoni ta' saħħa tajba, ta' minkejja s-sitzijat ta' ansjeta kbira għal-ġenituri tiegħu, e kif it-tfajjel it-tella mill-wiet ħadna l-kummenti ta' missieru. Nirringrazzja kulħadd. Kuntent ħafna, ġirja kbira, ma grazzi lill-Civil Protection, speċjalment l-CID, u lilkom li rajtuh. Wara qata li ma stennewx il-ġenituri ta' dan it-tfajjel il-lejla jritornaw lura d-dar ma' binhom qawwew sħiħ jittamaw li dan l-episodju ma jerġax jirrepeti ruħu.